Il-prioritajiet ta' Malta l-Presidenza tal-Kunsill tal-Ewropa f'Mejju li ġej se jkunu id-drittijiet tat-tfal, il-vjolenza domestika u żgħażagħ fid-demokrazija. Dan żvelaħ id-Deputat Prim Ministru u Ministru tal-Affarijiet Barranin Ian Borg waqt li kien qed jiġi intervistat fil-programm VOV fuq Radio Malta. U għamel aċċenn partikolari fuq it-tfal fil-gwerra. Ma nistgħux aħna ninjoraw il-fatt li għandna daw il-gwerer madwarna. Ma tistax inti tassumi l-Presidenza u tinjora dan il-gwerer. Imma anke hemmhekk l-għażla aħna ma nażlux il-munizzjon. Għax il-munizzjon naf illi mhux se jġib kulħadd madwar il-mejda biex jaqbel. Aħna qed nażlu tfal għax nemmen li fuq it-tfal kulħadd għandu jaqbel. Issa min ma jaqbilx fuq it-tfal diġà qed jurik x'inhu. Huwa indika li dwar iż-żgħażagħ il-Presidenza Maltija se titratta n-nuqqas ta' parteċipazzjoni tagħhom f'eżerċizzji demokratiċi. Malta se jkollha l-Presidenza tal-Kunsill tal-Ewropa bejn Mejju u Novembru tas-sena d-dieħla. Il-Presidenza tal-Kunsill tal-Ewropa tinbidel kull 6 xhur skont l-ordni alfabetika, bekk bħalissa l-Presidenza hija fidejn il-Litwanja, fl-ewwel nofs tal-2025 fidejn il-Lussemburgu u wara Malta. Il-Presidenza hija ntiża li tigwida d-diskussjoni u tagħmel proposti li jmorru għal vot u tħabbar deċiżjonijiet. Mistoqsi dwar il-parteċipazzjoni ta' Malta bħala membru fl-Assembleja Parlamentari tan-NATO u dan huwiex l-ewwel pass għal sħubija huwa kien skiett. Illi aħna deċiżi illi m'għandna ebda diskussjoni għaddejja, m'għandna ebda bidla fil-ħsieb, naħseb li l-politika tagħna hija wkoll il-politika tal-oppożizzjoni. Jekk inti nistaqsik Malta se tissieħab man-NATO jew le? Qed ngħidlek le. Le, tajb. Mhux le biss, laqqas biss qiegħda tiġi diskussa. Dr. Borg qal ukoll il-kritika fuq għal fatt li Malta hija membru tal-Partnership for Peace mhix ġusta, fakkar li din is-sħubija ilha tiġġedded mis-snin design u li fid-Direttorat tad-Difiża hemm ftehimiet bilaterali man-NATO Partnership for Peace li jmorru lura sal-2008.